Marija Efimova, dik li sa minn meta faqqet l-allegazzjoni ta' Igrant kienet deskritta bħala il-whistleblower ta' Daphne Caruana Galizia u s-sors tal-istorja, issa qed tagħti verżjoni differenti. Jirriżulta li fil-11 ta' Diċembru tas-sena l-oħra, meta il-membri tal-Kumitat PANA li żaru pajjiżna tkellmu mar-Russa video conference, din qaltilhom li ma kienx hi s-sors oriġinali ta' Daphne Caruana Galizia. Jirriżulta b'mod ċar li din id-darba Efimova qalet li Caruana Galizia ma kisbitx l-informazzjoni minn għandha għax fi kliema ma kienx is-sors oriġinali. Da minkejja li dejjem kienet preżentata mod ieħor kemm minn Caruana Galizia kif ukoll minn Simon Busuttil. L-eks kap tal-oppożizzjoni li għamel tiegħu l-allegazzjoni li Igrant hija kumpanija tal-familja tal-Prim Ministru. Allegazzjoni li kienet miċħuda bil-Prim Ministru jgħid li jirriżenja li kieku titfanċa xi nitfa' prova jew verità. Saħansitra meta f'April li għadda żeret quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja li qed imexxi l-inkjesta li talab il-Prim Ministru kienet deskritta bħala former Pilatus Bank employee who has been the source of claims concerning the bank and its ties to the Prime Minister's wife. Mhux magħruf x'wassal biex Efimova li tkellmet permezz ta' video conference minn post l-MPs għadu li ma jafux fejn hu għaliex bidlet il-verżjoni tagħha fuq din ukoll. Ir-Russa li suppost kienet ixxud stilla qalet lill-Kumitat li ma setax tagħti ċerti dettalji. Dan l-iskuża tagħha tkun li tagħthom lill-Maġistrat u ma tistax titkellem dwarhom. Minkejja li hi l-istess persuna li Daphne Caruana Galizia kienet qalet li id-dettalji tagħthom lilha u saħansitra kienet tkellmet ma' The Malta Independent fi żmien li kien imexxiha Pier Portelli tal-Partit Nazzjonalista. Mir-rapport tal-Kumitat PANA li jagħmel l-istess konklużjonijiet u allegazzjonijiet li ilhom isiru xhur u ħafna minnhom kienu spjegati kienet din it-taħdida ma' Efimova l-aktar li spikka. Il-Kumitat huwa mmexxi minn Anna Gomez, MP Portugiża li ilha snin tiġġieled kontra Malta, bl-ewwel waħda tagħha tkun għax pajjiżna m'għandux l-abort. Fl-istess delegazzjoni kien hemm ukoll David Casa. Intant Efimova għandha storja ta' inkonsistenzi. Wara li Efimova telqet minn Malta ma beqgħetx tidher f'kawżi kontra tagħha li kienu diġà infettħu qabel bdiet tagħmel l-allegazzjonijiet. Fosthom ta' frodi fil-konfront ta' Bank Pilatus li imbagħad fetħitilha kontra tiegħu kif ukoll kontra pulizija. Jirriżulta li Efimova li filli kienet is-sors ewlieni ta' Daphne Caruana Galizia u issa m'għadix kienet qalet li kienet tqila meta fil-fatt ma kienitx. Efimova hi akkużata b'akkużi folos fil-konfront tal-pulizija li investigaw meta allegat li stmawha ħażin. Fost oħrajn f'Awwissu ta' sentejn ilu qalet li nżammet fil-kwartieri tal-Pulizija il-Furjana u f'11 il-sija kienet darba. Allegat li dan kien se jaffettwala itqala. Tqala li skont dawk li jafu sew l-investigazzjoni qatt ma kienet hemm. Fost dawk li dak iż-żmien resqu lir-Russa u għalhekk għamlet allegazzjonijiet dwarhom kien hemm l-ispattur Jonathan Ferris li wara li x-xogħol tiegħu mal-FIU ma kienx imġeddet beda ifajjar l-allegazzjonijiet u wkoll.